Tul dawn l-aħħar 6 snin fit-tmexxija tal-Partit Laburista u l-pajjiż, il-Prim Ministru Robert Abela kien qalb in-nies u s-soċjetà fil-livelli kollha tagħha waqt li sema' u aġixxa fuq il-karbiet tal-vulnerabbli. Dan l-aspett uman minn Prim Ministru li jrid jieħu deċiżjonijiet ta' kuljum ħareġ b'mod ċar ukoll reċentament meta gradwata talbet lil Dr. Abela jgħaddi messaġġ lin nannu tagħha marda terminali li kien irrikoverat u qiegħed li se jmur jarah u hekk għamel ġurnata wara. Storja oħra fejn ħarġet l-umiltà u l-qalb kbira tal-Prim Ministru kienet meta tħabbar li l-Gvern se jagħti somma ta' €250,000 biex jgħin lil Sandro Grech li qed jiġġieled kontra forma rari u aggressiva tal-lukimja. Dr. Abela aġixxa wkoll f'sitwazzjonijiet mediċi rari oħrajn li affettwaw numru żgħir ta' persuni. Dan hekk kif il-Gvern imexxi minnu beda iħallas għal mediċina partikolari li jeħtieġu persuna bis-cystic fibrosis. Dan ukoll wara li ltaqa' maż-żagħżugħa Mentifella li tbati minn din il-kundizzjoni. Waqt żjara l-pazjenti Maltin li qed jirċievu l-kura medika f'Londra, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jkompli għajnhom billi ikopri l-ispejjeż kollha tal-mediċini tal-kanċer. Fl-aħħar ġimgħat ukoll tħabbar li l-Gvern se jiffinanzja €25 miljun għall-iżvilupp ta' ċentru ġdid ta' kura holistika għat-tfal u l-familji fil-Mosta, amministrat mill-organizzazzjoni Puttinu Cares. Taħt it-tmexxija ta' Robert Abela ġie inawgurat l-ewwel kumpless għal kura paljattiva f'pajjiżna, is-St. Michael's Hospice. Fl-aħħar 6 snin fost il-ġranet differenti tax-xogħol tiegħu, il-Prim Ministru wkoll esperjenza ġurnata maż-żagħżugħa Naomi Paġgazan. Hawnhekk għadda il-messaġġ fost oħrajn kif il-Gvern qed juri bil-fatti kif persuni b'żabilità jistgħu jkunu wkoll parti mit-teħid tad-deċiżjonijiet fuq livell nazzjonali. Momenti oħrajn fejn spikkat l-umiltà tal-Prim Ministru Robert Abela kien meta waqt li strina ippreżenta donazzjoni f'isem il-Gvern u tkellem ma' dawk li qed jingħataw l-għajnuna favur il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund, kif ukoll fiż-żjarat fid-Dar tal-Providenza u fl-ikla tal-miliet għal dawk li jkunu waħedhom u fil-ġirja tal-Karitas. 6 snin ta' Robert Abela, 6 snin ta' kuntatt kontinwu man-nies.